qed jitisemu ta' volunteer ma jfissirx illi għaliex m'għandux jagħmel, pjuttost huma nies illi jagħżlu jiddedikaw porzjon minn ħajjithom għal xi attività jew xi inizjattiva li tkun għal qalbhom. Jeżistu modi differenti ta' volontarjat. Wieħed jista' jikkommetti numru ta' sigħat fil-ġimgħa jew xi darba fix-xahar pereżempju, jew kellha wieħed jiddedika perjodu ta' żmien skont l-attività u l-inizjattiva li tinteressa lilu. Hemm ħafna affarijiet u l-iktar importanti li wieħed ifittex u jsib dik xi ħaġa li tolqtu, li togħġbu u li jikkommetti ruħu għaliha. Bħala kunsulta l-volontarjat nidejna sit elettroniku illi jiffaċilita l-ħajja ta' dawk li jixtiequ jivvolontarjaw kif ukoll lill-laqdiet li jkunu jridu jfittxu volontiera biex ikunu jistgħu jissiepu u jagħtu sem tagħhom magħhom. Fil-fatt dan is-sit tistgħu ssibu fuq www.volunteers.mt li ma' sit joffri diversi faċilitajiet u qiegħed magħmul għal tapposta biex iqarreb lill-volunteer ma' laqdiet. Tal-imod li nkomplu nistgħu ngħinu xulxin u nkunu ta' servizz fil-komunità.